qaddisa. Hija kelma eterna. Kellimni mulej bil-kelma qaddisa tiegħek. Grazzi li tatini revelazzjoni u ġġeddid li moħħi u ħsibijieti. Mulejn iddikjara li jien għandi dak li l-Bibja tgħid li jien għandi, jien kapaċi dak li l-Bibja tgħid li jien kapaċi u jien dak li l-Bibja tgħid li jien. Jiena lest biex nilqa' l-kelma tiegħek u qatt iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar. Spiritu Santu, revelatur u għallim tal-kelma qaddisa tal-Alla, kellimni l-lejla f'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Morru fi ktieb ta' Luqa, morru fi ktieb ta' Luqa, kapitlu 3. L-iktar mod, x'inhi l-iktar ħaġa li għandek bżonn biex tiekol ikla tajba? X'għandek bżonn l-iktar biex tiekol iktar tajba? X'inhi? Din is-section. Ikel? Nutrien? Tgħidu lix li ħadd ma ħajaqta? Sena, all right, mela sena ftit. Mela jekk inti tipprepara li ikla tajba kollha ħwawar. U jien m'għandix ġuħ, x'ħadd iswa'? L-iktar gradient importanti għal ikla tajba l-huma l-herbs, l-huma l-aġina, l-huma l-forn hija l-ġuħ. Għax meta tkun bil-ġuħ, kull ikla tinżel tajba. Ipprepara ikla kollha ħwawar, ipprova qed ma' persuna li m'għandux ġuħ u jobżaq ilek. U meta tiġi ejja bil-ġuħ. Kellimtkom darba fuqha ma xi ħaġa nista' nsemmilkom kull ġimgħa. L-ar dnub, l-iktar dnub perikolus f'ħajtek huwa l-for grantedness. Mhux il-pornografija. Ma jfissir bl-ebda mod o tara l-pornografija, jew o tikdeb, jew o taqlaq lajja, jew o tfesfes, dak kollu dnub. U jekk tagħmlu bis-sil ta' ħajja tintilef żgur. Imma jekk inti titlef l-aptit, il-ġuħ, l-appetite, mbagħad dak kollu bil-fors ħajsegwi. Kan dan nagħmluha differenti. Stay on fire for God and the fire of the enemy against you won't succeed. Ibqa' mħeġġeġ għal Alla, ibqa' mimli bin-nar tal-Alla u n-nar tal-għadu kontrik ma jonnexxix. Illum qatt naħseb, mhux illum biss taħseb, is-soltu naħseb ukoll. Imma dejt ngħid għaliex Kristjani jieħdu għalihom u għax jieħdu għalihom tispiċċaw bħal mettilkom l-erba' li għaddew ta' qabel. Joqogħdu jaqlaw imbarazz u ħmieġ u ħmerijiet u għax mhux ġej iktar għax ma ħadtliġ bidejja u għax ħammur knisja oħra għax ma ħares lejja u għax jinnaf għax xi ħadd tajjat miha xi ħadd. Tinnejlek x'inhi l-problema and you'll solve it right now if you get it with revelation. You lost your fire for God. That's it. Il-biraħ intqajt ma' brother. Għalli għax jiena River of Love weġġajt ħafna. Jien inni 12 sena weġġa River of Love u dejjem niġi. U għalix 12 sena, pastor, għax 12 sena għanna mibniju. Meta tamela maħat ieħor, ħatweġġa. Għalmenu ħajkollok l-opportunità, tweġġa. Issa x'tamel bija, jiddependi kemm int għandek ġuħ għal Alla. Meta xi ħadd trid inti qal li għax mhux ġejk tar-River of Love, qed jekk inti ġej għalija għal xejn kont qed tiġi ta' qalbi. Issa, ma tiġix għalija, tiġi tirrispetta l-awtorità u għandek tirrispetta l-awtorità, imma sewwa ma tiġix għalija għall-bniedem jien. U l-bniedem li jitlef in-nar tiegħu għal Alla, daw l-affarijiet jibdew jaffettwawh. You will still be affected. Stay on fire for God. Ibqa' mħeġġeġ għal Alla. U kull vleġġa li għadu jibgħat kontra tiegħek tinħaraq u taqa'.
Ma jfissirx dak il-ħin ma tgħidx awċ ta'. Ma taddi. And it will either break you or make you. Morru fil-ktib ta' Luqa kapitlu 3. Hallelujah. Thank you, Jesus. Mela. Luqa 3 vers 16. Ħanibda minn vers 15, peress il-kapitlu jibda minn hemm. Il-poplu kien qiegħed jistenna ħarqan u kulħadd kien jistaqsi lilu nnifsu dwar Ġwanni. Jekk kienx hu il-Messija. Għalhekk Ġwanni qabad u qal lil kulħadd jien ngħid għalija nammitkom bl-ilma. U by the way, il-weekend li ġej għandna l-mamudiji. Jekk għadek qatt ma tammit b'deċiżjoni tiegħek taf x'inti tagħmel bħala adult, itammet. Ma titammix ġol Knisja Kattolika jew ġol Knisja Protestanta jew ġol Knisja Evanġelika, titammet fil-ġisem ta' Kristu. Amen. M'hemm l-ebda frażi laqqas nofs waħda fil-Bibja fejn tgħidlek titammet fil-Knisja Kattolika jew fil-Knisja Protestanta jew fil-Knisja River of Love. Titammet fil-Knisja ta' Kristu, fil-ġisem ta' Kristu. Jekk għadek qatt ma tammit bħala adult jew inkella kont aware x'inti tagħmel u jekk inti baby ma kontx aware x'inti tagħmel, itammet adult, jew almenu età li taf x'inti tagħmel. Għaw x'għad minnkom jixtieq jitammet il-weekend li ġej holidayk. Għadek għad ma tammit. Għaw x'għad minnkom jixtieq jitammet. Għaw xi ħadd kien hawn xi ħud li forsi mhux qegħdin hawnhekk, jekk hawn xi ħadd li għandu bżonn jerġa' jitammet, you're welcome. Għalkemm ma tantx naqbel bejn ħanoqgħod itammet it-tieni darba, ma għandna waħda sister min iktar jixtieq jitammet il-weekend li ġej. Jekk qatt ma tammit itammet. Dak huwa kman ta' Kristu. Ħankomplu. Halleluja. Għalhekk Ġwanni qabad u qal lil kulħadd, jien ngħid għalija nammitkom bl-ilma. Imma ġej wieħed aqwa minni li ma jistħoqlix inħoll il-qiegħ tal-qorq tiegħu. U jammitkom bl-Ispiritu Santu u nar. Għamlu underline nar. Jekk qed tagħmlu l-highlighting jew in-notes. Mela Ġesu jammidna bil-Ispiritu Santu u nar. Ma ħankomplu. Il-midra qiegħda fidu biex iderri il-qiegħ u jiġbor il-qam fil-maħżen tiegħu imma t-tiben jaħarqu b'nar li ma jintafix. Sa naftit hawnhekk hawn żewġ tipi ta' nar, innotajtu? Intu notajtu? Fil-Bibja jissemmew żewġ tipi ta' nar, in-nar tal-ġudizzju u n-nar li Alla jqabbad bih lill-poplu tiegħu. Believe it or not, you're one or the other, you're going to get it. Fire is your destiny. And you can't escape it. Jew tkun hemm ħeġġeġ bin-nar tal-Alla, jew tintilef u tinħaraq bin-nar tal-invern. Riċenti għedtilkom frażi għamilta fuq il-Facebook ukoll jiena għax tant ġbitni, mhux għax qed jien, imma vera, it is the truth. Ġesu mhux ġej għall-Knisja Kattolika, Protestanta, Ortodossa, Evanġelika. Ġesu ġej għall-Knisja glorjuża. U ħadkun glorjuża minn hawn, mhux la naslu hekk. Amen? Mela la tkun Knisja glorjuża tkun bħalu. U fil-ktib tal-Lut kapitlu 12 vers 29 taf xi tgħid. Alla tagħna huwa bl-Ingliż jgħidlek our God is consuming fire. Alla tagħna huwa nar ibaqbaq. Huwa nar ibaqbaq. X'inhu għaliex huwa importanti n-nar? Number one, kontu tafu fil-ktib ta' Eżekjel
titkellem kif meta Alla ħalaq l-anġli u l-arkanġli u s-serafini, ma nafx għadna qatt ma smajt il-ħadd jitkellem fid-dettall, imma hemm x'indika li meta krea the angelic realm, they were created in fire. To be honest, you can easily understand it. Tista' tifhimha ħafna iktar faċli għax in-natura tal-Alla hija nar. Meta jiena u inti ħriġna minnu, fil-ktieb tal-Lut kapitlu 12 jitkellem kif l-ispirti tal-Alla jħorġu minn Alla, sewwa, u aħna għad iridu nerġgħu nirturnaw lejn Alla. Meta aħna ġejna kreati, apparti li aħna spirtu, x'tip ta' spirtu? Whisky, vodka. Spiritu Santu, ma anke l-Spiritu Santu huwa nar. Kemm minnkom ġieli ħassejtu l-preżenza tal-Spiritu Santu? Ħassejtuha. Kemm minnkom meta ħassejtu l-Ispiritu Santu ħassejtu b'nar madwarkom? Għaliex dik kombinazzjoni? Għax l-Ispiritu Santu Alla huwa nar. Ħanilkom aħwa, taħsbu li l-knejjes ta' Malta u Għawdex ta' kull denominazzjoni għandhom bżonn nar? Għaw minnhom saru iglu. U jistaw ukoll jissejħu Pentekostali. Ma jfisser xejn. Ħafna mill-knejjes Kattolċi, jekk mhux il-maġġoranza, saru biss mużew tal-antiketajiet. Sewwa imma għandek knejjes ukoll ta' kull denominazzjoni oħra li għandhom bżonn in-nar tal-aħwa. Tid ngħidilkom ħaġa oħra. Fil-ktieb tal-Atti tal-Apostli kapitlu 2, x'tajt l-Iskrittura? Tgħid meta l-Ispiritu Santu ġi, tgħid u niżel l-Ispirtu tal-Alla fuqhom, x'der fuqhom? Nar, għaliex ma dirx xi dajsa? Ma derx xi ħuta xi sajn ta' ħuta lanqas. Nar der fuqhom, mela il-Knisja tal-Alla hija mwilda minn nar. Jekk inti verament ta' Kristu, jekk inti verament imwieled minn ġdid, jekk inti m'intix imwieled minn ġdid tara ma tmux toħroġ minn dan il-bib il-lejla qabel ma tkunx verament imwieled minn ġdid. Sewwa, jekk inti ġenwinament imwieled minn ġdid, Alla lilek weldek fin-nar. Nar qaddis. Allura jiena u inti in-normal tagħna huwa aħna li nkunu ħuġġiġa nar. Jiena ma nistax nifhem u m'għandix għalfejn noqgħod nifhem x'għalija ħela ta' ħin ta' nies meta jgħidu li suppost huma Kristjani, imma x'inti entużjast wis. Għax inti you're too much. I love being too much. Too much skont l-istandard ta' min. L-istandard tiegħek jew l-istandard talla. U jekk kiena too much, dak ma jirreflettix li inti not enough. Mhux ovvja. Imma jiena u inti aħna mżejħin biex inkunu nar. Halleluja. Glorja lil Mulej. Morru fil-ktieb ta' Daniel, anzi ħanaqralkom xi skritturi. Fil-ktieb ta' Ġenesi kapitlu 15, vers 17, tiftakru meta Alla għamel patt ma' Abram, anzi għamma narawa di, morru wara. Ġenesi 15, morru wara. Ġenesi 15. Alla għabbat il-Abram għamel patt miegħu u għallu biex iġib bejjem jaqsamaw minn nofs u wara xtejt l-iskrittura. Vers 17. Reċenti, intqajt ma' xaqat li jiġi River of Love li intaqa' ma' Assis Kattolku. U għallu River of Love, għallu intom hemmhekk taraw ħafna sinjali u mirakli għax hemmhekk hemm dilka qawwija tal-Ispiritu Santu. U hemm nies li huma bil-ġuħ għal-Alla. Aħwa, ibqgħu hekk jekk joġobkom għax inkella tispiċċaw bħal Mużew tal-Antiketajiet ma' ieħor. Amen? Ħabib ieħor, ħabib brother ieħor hawnhekk jista' jolli idejh jekk jgħidaw. Għalli passi intqajt ma' Kristjan ieħor imur knisja evanġelika. U li għallu li l-dalħuħ, għallu inti too much, brother,
Da għallu inti kif Kristjan qatt ma titkellem fuq Kristu fuq xu. Min ikun qed iħeġġeġ bin-nar tal-Ispirtu tal-Alla, tkun awtomatika li titkellem fuq Kristu. Amen. Halleluja. Meta jajruni too much, believe it or not, tex kemm nuħu peġir. Don't stop them, please. Anzi, jekk jgħidu l-ek jgħidu l-om ħnaqbad il-telefon, jgħidu l-pastor di fuq il-telefon, issa, taf kif kemm biġi. Come on. Halleluja. Mela, ktib ta' Ġenesi kapitlu 15, vers 17, jisimaw għaxa tajt. Gloria lilek mulej, il-prezenza tal-mulej dawnek. Meta x-xemx kienet nizlet u kien dalam, kenur idaħħan ġifiri forn. U il-sin nar iżidġ. Il-sin nar iżidġ. X'niżel fuq l-apostli? Anzi, u fuq disċipli kienu 120. Flatta tal-apostli kapitlu 2, vers 1-4. Mela da darba der waħdu fil-bidu tal-Knisja, fil-konċipiment tal-Knisja, deru il-sna ta' nar. Min jaf kemm kienu kbar daw l-isna? Sanafti, anzi, this is something just now, I'm just meditating upon it right now. Ħasasikom mistoqsija. Mela immaġina 120. Naqbad forsi nofs din is-sala, sewwa, u għajna mill-mod kiku l-kol kemmilkom namilkom il-sin ta' xema jek. Kaman kon ġilli xeltu xela kolla l-sin, sewa. U namilkom fuq raskom. Taħsbu li ħazabu xin jinnota bikom jek tamilkom il-sin jek saj? Le, dak kien wara nofsinhar, mux illa. Taħseb li jindino? Sena ftit, ma must have been a one heck of a giant tongue of fire biex jindunaw bjom Jerusalem kolla. Aħna fl-istampi dejjem naraw sewwa kulħadd kellu xi sin żgħir hekk. Ma wis probabbli kellu xi kollha wieħed kellhom xi sin niżel mis-sema hekk. Pillar of fire fuq kull wieħed minnhom. Għax il-Bibja tgħidlek il-koll kemm huma ta' mad-dawra nnotaw bihom. Hallelujah. Glory. Say this after me. I want this, Lord. I want this, Lord. And not because pastor told me. Irridu dan mulej. Irrid dan. Sawa, morru fil-ktib ta' Esodu, jon kella isimawni, ma ħane kwota jilkom biex intom minn kapitlu 3 minn vers 2. Mela hawnhekk qed naraw meta Alla għamel patt ma' Abram, mexa Alla u qed naraw żewġ affarijiet, qed naraw forn ta' nar u qed naraw il-sin ta' nar. Żewġ affarijiet, it-tnejn nar, wieħed forn u ieħor il-sin tan-nar. Fil-ktib ta' Esodu 2-3, meta Mosè sa Alla sejjaħlu, Alla f'liema forma sejjaħ il-Mosè. L-ewwel inkontru li Mosè kellu mal-Alla x'kien? Ma' dajsa, ma' ħuta, jew ma' xi katedral kbir. Toġobni l-arti, imma l-Alla ma sebux hemm. L-ewwel inkontru li Mosè kellu mal-Alla kien man-nar. Halleluja. Ħafna mill-atti tal-apostli, ħafna nies li konvertew, ma semawx b'Ġesu bambin. Laqqas ma semaw messaġġ ta' Alla jħobbok kif int, anzi, jekk inti qiegħed f'xi ħajja ulterjuri, Alla għamlek jekk għax iħobb il-varjetà. Kolaġ taħlita ta' kuluri. Tiftakru għadik id-diska? Kam għamilkom tiftakru dak il-program? Kolaġ taħlita ta' kuluri. Halleluja. Kien hemm program darba fuq televizjoni Maltija.
Grazzi mulej tal-ħmerijiet li qed jingħadu f'Malta għawdex għax iktar qed tinkixef il-gideb u issa min irrifittex jisib il-verità ħajkun iktar faċli jsiba. Halleluja. Amen. L-ar hija meta jibdew jixbuħuna. X'imbagħad in-nies ma jkunux kapaċi jiddixxernu, aħjar ikunu daqshekk drastiki differenti. Għax you're either black or you're either white. U mhux qed nitkellem fuq il-kulur tal-ġilda jien. Sewwa, qed nitkellem fuq jekk intix verament abjad nar taħraq għal Kristu. Amen? Halleluja. Imma meta der Alla lil Mosè, ukoll derlu f'siġra taqbaq nar, glorja lil Ġesu. Glorja lil jak Misir Qaddis. Fil-ktib ta' meta Alla issa aħna kif rajna, morru fil-ktib ta' Mattew 25. Meta Alla qal let there be jkun hemm dawl. Sa naftit. Intom aħna nimxu fid-dawl kuljum sewwa, fid-dawl tax-xemx. We walk in the light of the sun, sun. But did you know that it's fire that is actually breathing light? What makes us light is when you're on fire. Tamilna dawl aħna, dawl tal-la f'din id-dinja, meta nkunu vera mħeġġa bin-nar tal-la. Mhux għax inti tilbes xi t-shirt u m'għandi xejn kontrija li tilbes t-shirt I love Jesus. Your Holy Spirit Conference 2019. Mhux li. Sewwa, ma fija xejn kontrija naw, imma dak ma tagħmlekx nar. Imma funny enough huwa in-nar li għati dawl lid-dinja. Alla huwa dawl, imma mhux dawl bħal ta' xi fladdajt, Alla nar. U Alla il-kreaturi kollha tiegħu huma maħluqa minn nar. Id-DNA tagħna hija fire. U darba qalli ħabib tiegħi. Qalli brother, qalli come and preach to my church. Qalli because you're so much on fire. If you don't have fire, you don't have God. And the fact, you know how I know you have God? Because you're on fire. Meta għalli brother ejjak prit fil-knisja, għax inti tant għandek nar. Għetlu jekk inti m'għandek xi nar, laqqas m'għandek l-Alla x'Alla huwa nar. Amen. Halleluja. Gloria lil Ġesu. Amen. Allura meta aħna verament qed nimxu fid-dawl, qed nimxu fin-nar. In-nar x'jagħmel? In-nar jippurifika. Jekk intom taqraw it-Testament il-qadim, Esodu speċjalment, Levitiku, Deuteronomju, tara sensiela ta' sagrifiċċji li kienu joffru fit-Testament il-qadim. Taf kif kien jaċċettom Alla? I accept it. Do you want to be an acceptable sacrifice to God? Are you material for the fire of God? Ent materjal għan-nar tal-la? Though you want somebody, pastor, kemm inti raf inti, għax inti jibes. Mela s-sastanna n-nar tal-level. Għammek id-dub. Jow tkun ħeġġeġ bin-nar tal-la minnaw. Jow nkella tispiċċa fin-nar. Li ma ġiex maħluq għalik believe it or not, ġi maħluq għad-demonji. Imma għalik Ġesu Kristu fil-Knisja fil-Apokalisse kapitlu 3, jgħid li l-waħda mill-knisja tiegħu li nistgħu napplikawha għal kull knisja u għal kull ġenerazzjoni. Anka di River of Love, per eżempju aħna meta jkollna nies jinħelsu mix-xitan, ta' spiss jgħidu I'm burning il-fire. What fire? X'fire hu? X'fire tkun qed iħossu dak in? In-nar tal-Alla. Meta jiena u inti niġu quddiem Alla, aħna sagrifiċċju li Alla jaċċetta. U jekk jaċċettak Alla jimlik bin-nar tiegħu. Issa, il-good news għalija u għalik illum hija li Kristu għamel kollox għalik bil-qudiem biex inti tiġi aċċettat
Min Alla. Inti tipprovdilu s-sagrifiċċju u hu jipprovdi n-nar. Brothers and sisters, you cannot put yourself on fire. Because this is not earthly fire. This is heavenly fire. Tista taqbess, tista tola, tista tagħmel il-cartwheels, tista tagħmel tgħix kemm twersa u eċitata me. U għandna nkunu eċitati għax aħna nies mimlin balla u Alla nar. Imma tista tagħmel da kollu mingħajr in-nar talla. U dak jissejjaħ drama. Sewwa u għandna ħafna atturi li jiġu l-Knisja. Sewwa imma dak ma jfissirx li inti għandek in-nar talla. Sewwa meta inti tkun verament mimli u ħeġeġ bin-nar talla, id-dinja skomda ħdejk. Inti ddejjaqhom lid-dinja. U jekk għadhom mhux qed jgħajruk, jinsulentawk, jakkużawk, jikbu fuqek u xi kultant anke xi wħud li jsejħu knisja jagħmluha dik. Sewwa, imma bajdu dawk li jagħmluha xtilfu n-nar talla. Bis-serta ngħidlek, jekk inti għamel dan ix-xogħol, inti tlift in-nar talla. Imma meta inti tkun verament nar talla, in-nies ta' madwarek jekk ma jkunux qed iħeġġu bin-istess nar bħalek, iħossuhom skomdi, inti ddejjaqhom. U tipprovax takkomodu. Inti m'intix imsejjaħ biex inti tinżel għal-livell tal-midneb, inti msejjaħ biex il-midneb tolliħ fil-livell tal-Alla miegħek. Halleluja. Amen. Alla Kristu kien jimxi fost il-midinbin, mhux isir bħal midinbin. Hemm differenza. Amen? Halleluja. Meta Alla der l-Iżrael u mexa magħhom, kif mexa magħhom? Naf li aħna ħafna mid-drabi għandna stampi sbieħu pitturi u joġbuni għax jispirawk fejn Ġesu huwa bnaġġa. Għaliex ma tsibux xi pitturu jpitrilkom kolonna nar u għajda kara. Xi ħaġa hekk Alla jrid ifisser. Għax meta Alla mexa mal-poplu tiegħu, kolonna nar mixret magħhom. Halleluja. Thank you, Lord. Kolonna nar. Fil-ktieb tal-Levitiku kapitlu 6 vers 13 titkellem kif Alla qal li fit-tempju tiegħu irid ikun hemm dejjem in-nar iħeġġeġ. The eternal flame. Aħna kreaturi eterni, ikkreati bl-ispirtu etern u mamdin bl-ispirtu u nar etern. Għalhekk kumbat meta Kristu li knisja tiegħu fil-Apokalissi kapitlu 3 jgħidilkom jien dan li għandi kontra tagħkom għax intom tliftu l-ewwel jgħidilhom fil-kapitlu 2 jgħidilhom intom tliftu l-ewwel imħabba. Infatti dik tfisser tliftu il-ħuġġiġa. U sirtu tiġiġa. Sewwa mbagħad jgħidilhom li nippreferi ħanidilkom xi ħaġa. Kemm hawn minnkom illum kelli revelazzjoni. Waħda mill-ħafna li l-mulej ġilitini. Imma meta l-mulej jgħidilhom fl-Apokalissi kapitlu 3, I prefer that you are either cold or hot, imma mhux lukewarm. Stanna ftit, taf kemm minnkom ġieli boderjatkom dik l-iskrittura. Ġifieri jekk inkun kol tajjeb. Tidnejlek xi jfisser? Għax Alla jgħidlek jew b'miegħi. Jew m'intix. Ma li tipprova telaba li ta' parsi miegħi u daqqa miegħi u daqqa m'intix miegħi. Dak naqilgħu. Dak ma rridux ma nittollerax. Mhux għax Alla jrid il-Knisja tiegħu tkun silġa. Alla jridek tkun ħaġġiġa nar. Aħjar ma tkunx ara isma' għalhekk ngħid, ġieli qedtilkom jien qedtilkom hawn dak il-Kristjani li jqogħdu attakkaw il-pastors, jqogħdu attakkaw il-ministri bidejhom u għax għamlu xi ħaġa li ma qablu magħhom huma. Għax mhux inseżjament għax mhix kontra l-Bibja, għax hija kontra l-Bibja, hemm ħafna affarijiet li jgħidu kontra tagħhom u jkunu qed jagħmlu kontra l-Bibja, imma ma jimpurtax. U mbagħad jgħidu li huma Christians. Isimgħuni aħwa. Inti ma tistax tgħid li inti Kristjan u tattakka n-nies tal-Alla, jekk hux pastor, jekk hux apostlu, jekk hux profeta. Sewwa, issa ma jfissirx li l-ħażin aħna ma nindirizzawx, sa? Sewwa. Imma qod attent għax hemm ħażin u ħażin, x'jiġifieri ħażin u ħażin. Hemm ħażin għax inti hemm ċertu affarijiet li forsi inti ma taqbilx magħhom. Sewwa, u forsi bniedem żbalja bħalma jagħmel kulħadd. Ma mbagħad hemm ħażin li huwa eretiku bħalma rajna fil-March Fool's Day.
Sewa? Ma dak huwa eretiku, dak ereżijiet issa, qed nitkellmu fuq l-ereżijiet, aħna mhux qed nitkellmu ġas fuq żball kulħadd jagħmlu. Sewwa? Sewwa, imma mbagħad l-ereżijiet tindirizzu. Jiena ħriġt darba l dejjem u m'għandix ħadma ġo ġismi Kattolika Rumana, għax mhux għax jagħmlu l-iżbalji l-qassisi. Knisja Kristjana għamlet iżbalji wkoll. Imma x'hemm talim eretiku. Hemm talim tal-ħmerijiet li ġej minn l-infern. Mhux għax jagħmlu l-iżbalji. Mhux ovvja. Mhux kull imkien jagħmlu l-iżbalji, ma jfissirx li għandek tiskużaħ l-iżgalju tibqa' tgħix fih jekk sewwa għandek tindem. Imma ma mhux għalhekk. Sewwa, halleluja, glorja lil Mulej. Però hemm knejjes oħrajn li mhux kattolċi, hemm protestanti hekk, hemm ortodossi hemmhekk, hemm ukoll evanġeliċi hekk. Għalhekk Ġesu fl-erf tiegħu nemmen li għalmenu fil-Apokalissi semma 7 knejjes, għalhekk meta xi jgħidu li hemm knisja waħda, fl-ispirtu vera, imma hemm ħafna knejjes. Alla ħajġġudda l-knisja u jiġġudika il-knisja u jiġġudika dawk kollha li huma knejjes, jiġġudikhom kollha individwalment. Sewwa, imma Ġesu ma jridx ifarrak il-knisja tiegħu, mhux qed ħajġġudika biex ikissirha, ħajġġudika biex jippurifikah. Sewwa, allura meta jiena u inti għalhekk l-Iskrittura tgħidlek l-ewwel ma ħnibda mill-ġudizzju tiegħi mhux mid-dinja, imma mill-Knisja. Imma jiena ma nemmix li qed nistennew ta' jiena diġà ta' għaddej minnu. Għax meta Alla jixxejken għall-Knisja, ikun hemm il-purifikazzjoni. Amen. Halleluja. Aħna rridu nkunu dik is-siġra. Fik tibta Mattew kapitlu 7, tiftakru fejn Ġesu jitkellem jekk siġra ma tagħmilx il-frott titqaċċat. Siġra x'qal ma siġra tirreferi? Għan-nies ta' tirreferi dawk. Mosej ma xi ndaqa' ma siġra taqbad meta n-nies jintaqgħu magħkom għandhom jintaqgħu ma siġra taqbad. U jekk ma tkunx qed taqbad, ten li ma tmurx titqaċċa. Tkun ħuġġieġa biex meta jintaqgħu miegħek mhux jgħidu Gordon kemm hu nice, jew Carlo kemm hu mintana, jew jiena Victor kemm hu ma rajtux. Le, jgħidu wow, illum intqajt mal-Mulej. Fejn? Intqajt ma' Carlos mhux il-Mulej. Le se naftit imma Carlos kien jew Bridget jew Mari jew kien bin-nar tal-Alla. U meta ntqajt miegħu, meta ntqajt ma' dik is-siġra, intqajt mal-Alla. Hallelujah. Thank you Jesus. Gloria lil Mulej. Amen. Alla fi ktib ta' Malakija kapitlu 3. Isimgħu għadi, morru malaj. Thank you Jesus. Malakija 3, jekk għandkom il-Bibja bil-Ingliż, kapitlu 4 minn vers 1. Jekk għandkom Bibja bil-Malti, kapitlu 3 minn vers 17. Malakija l-aħħar ktib fit-Testament il-Qadi. Oh, thank you, Holy Ghost. Ismaw meta kemm hawn minkom tlajtu b'impressjoni se taqraw il-Bibja intom tafu li Ġesu Kristu huwa l-istess il-bieraħ u llum għal dejjem. Nixba nisma' ħmerijiet u ereżijiet fuq programmi televiżivi li Alla jħobbok kif inti u Alla jaċċetta lil kulħadd, mhux vera. Mhu vera xejn. Mhux vera. Taf li meta Ġesu Kristu ġej b'nar fajnejh. U ġej ħajġġudika d-dinja bin-nar. Issa, jiena u int jekk inkunu ħuġġieġa nar tħabbix rasek. Araw x'għid il-Mulej hawn. Fi ktib ta' Malakija kapitlu 3 vers 17 jew kapitlu 4 vers 1. Għax ara jiġi il-jum. Alla ma jum qed jirreferi. Għal jum til-Mulej. Jaqbad isu fora. Isu forn, sidġed ngħid. Isu forn. U l-kubrid il-gburin kollha u daw kollha li jagħmlu l-ħażen ikunu tiben u l-jum li ġej għad
jaħraqhom jgħid il-mulej tal-eżerċiti ħadd ma jħallihom l-għer u lanqas fera imma għalikom li tibżaw għalikom kulħadd jgħid għalija għalina li aħna nimxu fil-biża' tal-Alla halleluja aħna nsiru bħal meta titla' x-xemx tal-ġustizzja bis-salvazzjoni fuq ġwen ħajna u aħna noħorġu naqbżu isna oġġiela tal-mandra. Tħallux mandra kjaġu għakwa. Pratikament, ġifiri li il-poplu tal-Alla, Alla mux ħajġudika l-poplu tal-Alla, xu ma tiġaw ma ġusti bin-nar tal-ġudizzju. Imma meta ġej Ġesu, ħajġudika d-dinja. U ħajġudika d-dinja bin-nar. Amen. U għadan u għazmin li jina u inti nkunu ta' dawlu ta' nar jaħraq biex inwaslu nis li Kristu. Fil-ktib ta' Ġeremija kapitlu 20 versi morru malajr. Ġeremija 20. Ġeremija 20 vers 9. Din hija skrittura sabiħa immens, immeditawa. U jienet, da Ġeremija xi kultant għaddi li ħsibiet li sess bħal da Ġeremija. Meta Ġeremija għal-mulej batu biex jixandar u ma rridux jisimgħu, kienu rebellużi, kienu żobbedienti u qalu forget iġbin, ma rridx nibqa' ngħidilhom fuq Alla u jagħmlu li jridu jmorru l-infern. Qal ħi ma rridx insemmi l-Alla aktar magħhom ma rridx nkellem fuq Alla, ma rridx nitkellem fuq il-kelma tiegħu ma rridx. Kemm minnkom ġieli jettu hekk? Innexxielek? Innexxielkom? Innexxielek int? Mela għandek bżonn issir fjamma nari lejla. Kemm minnkom innexxielkom fit-tul dak il-ħin forsi tgħid forget it, imma mbagħad jgħaddi ġurnata jagħmel jumej jgħid ma jistax ma tkellimx ta'. Qed tifhmu? U hekk qed jgħid Ġeremija. Ġeremija qed jgħid hekk isimgħuha. Vers 9. Alleluja. U jienat ma nemmin ma nsemmiħx aktar ma nitkellimx aktar fismu iżda f'qalbi hemm bħal nar jaqbad magħluq fadmi ejjejt inżomm magħluq ġofija nżommu magħluq dan id-dar u mbagħad fl-aħħar ma niflaħx aktar għalih. Mbagħad xandar il-kelma, mbagħad ippritka. Jekk inti tkun ħoġġiġenar, ma tistax ma titkellimx. Ma tistax ma tgħid xejn. Nirringrazzja l-mulej wara l-programm tal-biera ħafna batuli. Anzi wkoll kien hemm bosta li batuli biex nibatilhom il-ktieb tal-Wedda ta' Ġesu Kristu. U battilhom illum. Hallelujah, there is an exodus coming. Amen, from Egypt. Thank you, Lord. Sorry, from Rome, mhux from Egypt. Morru fi ktib ta' Mattew 25. Kemm minnkom tħobbu l-verità? Jekk ma tħobbx il-verità din il-Knisja mhux tajba għalik. Bħalma taraw il-kelma tal-Alla qed tidher ċara quddiem għajnejkom. Mattew 25, l-ewwel ftit skritturi, titkellem fuq il-parabola tal-10 xabiel. Ħanibda naqra minn vers 4. Waqt li l-aqlin ħadu mhux biss. Ħanibda minn vers 3. Għax il-boloħ ħadu l-imsiebaħ imma ma ħadux żejt magħhom. Waqt li l-aqlin ħadu magħhom mhux biss l-imsiebaħ iżda wkoll iż-żejt fil-kwis. L-arus iddawwar ma ġie, da ma ġej. U għalhekk il-kol ħadhom in-nas u raqdu. Imbagħad f'nofs tal-lejl instema' min jgħajjad ara l-arus oħorġu ilqawh. Dawk ix-xabbiet għamu l-koll u ħejjew il-mużbieħ tagħhom. Iżda l-boloħ għajt dak taħdejh tkun xiblaħ. Tkun xbela. By the way, daw kienu jiġu River of Love. Kienu jisimgħu il-kelma. Kienu parti mill-Knisja. Kienu 10 kollha kemm huma jissejħu l-arusa.
Jiġifieri jista' jkun li inti minn kull tnejn minnkom wieħed minn daw il-boloq. Lejna rajt jiena mmur il-fellowship. Tajjeb! Ma tista' tkun qed tiġi l-fellowship għax jew m'għandek xejn tagħmel, jew għax issa drajt, jew is-servizzju ieħor. Mhux inbilli tiġi l-fellowship, tiġi bin-nar il-fellowship. Mhux tiġi torqod. Għatina ftit żejt minn tagħkom għax l-imsibaħ tagħna ntfew. Qabżu laqlin u qalu għandna mnej ma jibqax biżżejjed laqlina u laqqas għalikom. L-aħjar morru għand tal-ħanut u ixtru għalikom. X'in dawk marru biex jixtru jiġi l-arus dawk li kienu lesti daħlu miegħu għall-festa tat-tieġ u l-bib ingħalaq. Mela minn dawk l-10 x'kienet id-differenza li 5 daħlu u 5 baqgħu barra u kienu jsejħu Kristjani. Jiena ma nemminx li kull Kristjan huwa salvat. U ma nemminx li għax inti tiġi rivlav għandek rasek mistruħa ħatmur ħad tidħol fil-ġenna. Titkun ħuġġieġa nar. Għodu attenti. Għodu attenti. Illum dejt naħseb verament qed ngħixu fil-ġenerazzjoni tas-selfies. Aħwa, għodu attenti. Anka xi wħud nies li jiġu River of Love għandhom il-Facebook tagħhom mifquh bis-selfie tagħhom. My God have mercy, Ġesu. Issa, nifhem li hawn it-teknoloġija issa u xi kultant m'għandekx il-min joħodlok ritratt u qiegħed ma' xi ħadd u tittieħdu win. Imma Mimli! Iwa hu ritratti għaj għalmenu għamlu hemm. Għalmenu jkollok ta' xi ħadd ieħor mhux tiegħek mimli l-Facebook bis-selfies tiegħek. Believe me, tgħix kemm ikollok hits jekk ikollok il-numru il-ritratti għaj. Aħwa jaħasrat, neġi fil-ġenerazzjoni ta' selfies, vera. Nies li suppost jisejħu Kristjani anka minnhom jiġu River of Love. Facebook mifquh selfies tagħhom. Nifhem tagħmel wieħed nifhem, all right, okay, all right. My goodness gracious. U tnaddafx il-Facebook issa, kompli isma'. Hallelujah. Meta it-trials u d-diffikultajiet li skultant tħossok ġejjin biex ikissruk, meta jent tkun ħoġġeġa nar, ma jirnexxilhomx aħwa. Halleluja. L-Iskrittura tgħidlek fil-Ktieb ta' Malakija kapitlu 3 vers 1 u 2 li Alla jpoġġi bħal ħoġġeġa nar, bħal forn tan-nar biex jirraffina lilkom u lilna. Infatti ħajkom storja, ħanaqraħilkom di malaj. Malakija 3, marru għaj malaj. Għax vera sabiħa skrittura. ħanilkom storja. Darba kontettilkom imma dik kienet ġenerazzjoni oħra. Gloria lilek Ġesu. L-Ispiritu tal-mulej jgħadaw. Għaw xaħat għandek uġiħaw madwar fil-naħa taż-żokra fl-abdomen ma' żokra. Min dak il-persuna? Inti min iktar? Min iktar? Inti? Poġġi dek issa stess, ħadd fuq issa stess, fuq dik fuq zaqqek fuq hawn. Fuq dil-erja u xaħat għandek tħossu uġiħaw. Qabdek issa? Ranġa, no problem. Ħan itolbu ħadd fuq issa stess. Fissem Ġesu Kristu, nikmanda dak l-ġieħ li huwa fuq l-erja tal-abdomen tiegħek, nikmandah biex jitlaq minn fuqek issa stess. In-nar tal-Alla jinżel fuqek. In-nar tal-Alla jinvadilek
l-erja tal-abdomen tiegħek u tfejqek permezz tal-ġrieħi tiegħu inti nfejqa u inti nfejjaq. U ġieħ itlaq issa stess. Dardir itlaq f'isem Ġesu Kristu issa stess. Mulej grazzi li jekk hemm spirti wkoll preżenti in-nar qaddis tiegħek jikkonsmhom jaħraqhom u jgħalaqhom il-barra f'isem Ġesu Kristu. Iċċekkja issa stess, iċċekkja issa stess. Grazzi ma tal-fejqan, grazzi tal-fejqan issa stess, grazzi tal-fejqan, iċċekkja brother, iċċekkja inti sister. Iċċekkja. Kif qed tħossok sister? Tela għal rasek? Dur l-isfel ħajtla. In brother. Naf x'għandek int. Inta oħraj? Aħjar inti wkoll brother. Inti wkoll għaddielek? Iċċekkja. Dak li ġieħ jitlaq issa stess f'isem Ġesu Kristu. In Jesus' name. Xi ħadd għandek migranja, għabdek migranja apparti inti. Għabdek migranja. Għaw ċaħta għabdek migranja, għandek uġieħ frasek issa stess solidejk. Għabdek uġieħ frasek, min dik il-persuna għabdetek uġieħ frasek. Inti brother li tuġieħ frasek. Tistħux. Meta nirrilisja l-kelma profetika arċivi. Inti, min iktar? Għandek uġieħ frasek? Inti, poġġu jdejkom fuq raskom issa stess. Itolbu għalihom daw l-aħwa, itolbu miegħi. Mulej qaddis, f'isem Ġesu Kristu. Mulej dik il-migranja mhijiex normali u laqqas ma hija ġejja minnek. Għalhekk nieħu awtorità fuq kull spiritu ta' oppressjoni li qed iqabbad din il-migranja u ġieħ u tafis tar-ras f'isem Ġesu ta' Nazzaret. Erħil il-ħija, erħil il-loħti, erħilhom release, be healed now in Jesus' name. You foul spirit of oppression, witchcraft, leave now in Jesus' name. Kull spiritu ta' seħer in Jesus' name. Fisem Ġesu Kristu itla, fisem Ġesu Kristu. Kull ġieħ jitla, I speak release over you. Release over you. Release in the name of Jesus. Fissem Ġesu ta' Nazzaret. Thank you Lord. Mulej, grazzi nibat in-nar tal-Ispirtu qaddis tiegħek fuq oħti issa stess. Fi Kristu Ġesu, grazzi mulej. Irċivi l-fejqan, irringrazzjan mulej issa stess. Min issa nfiq għadu kif issa stess, mill-migranja, iċċekkja l-ġieħ. L-ġieħ talaqlek, talaq l-ġieħi, talaq vera talaq. Grazzi Ġesu, tela għadu għadu għedħossu. Ringrazzja l-mulej, ħanġu tolbu. Inti u kol, sister talaq tijak u kol, grazzi Ġesu. Inti sister xar, għadu This is a spiritual problem. Ismawni, xaħġa mandiċ xaqsam fuq il-nar imma il-nar juħsib da l-affarijiet. ċertu migrani huma attak diaboliku letteralment. Hemm migrani problemi naturali u hemm migrani li huma pressure ikkawżat minn spiritu. Okay, I hear in my spirit, you need to forgive. You need to forgive. The Lord has been speaking to you about that. You need to forgive, truly forgive. Truly forgive from your heart. Even you, my brother. Għandek bżon taħfer f'qalbek ukoll. Vera din. Do it now. Receive your healing right now. Do it now. You too, I see in my spirit that you need to forgive. Isimawni, isimawni, moħkom għaw. Kristjani kolla prezenti, isimaw il-kelma talla, issa staġġeja minn ġemna, sħiħa, perfetta għalikom, ismaw nisew. The Lord spoke to me today, tell the people to forgive, because when they don't forgive, what they're doing is they're holding on to pressure against themselves. Meta inti ma taħfirx, inti tkun tiżżomm pressjoni kontra dijak innifsek. U il-nuqqas ta' maħfra mardek u aċċess legali ta' demonju kontra tijak. Għax inti meta il-kelma forgive toġobni. Meta tfisser forgive, tfisser for and give. Jiġifieri tirrilisja. U l-ewwel persuna li tirrilisja huwa lilek. Mhux il-min għandek kontra tiegħu, l-ewwel ma tirrilisja huwa lilek. U għalhekk ix-xit għalhekk Alla jwissi min ma jaħfirx ma jistax jiġi maħfur. Jiġifieri jekk inti ma tirrilisjax, kif ħad tiġi rrilisjat? In stess qed tagħmel il-oqiedi miegħek innifsek. Miegħek innifsek. Mela ir-rilisja
Ir-releasja aħfer il-min weġġek. Sawa ir-releasjom, ir-releasja, għax mux worth it. Mux worth it. L-ewwel ma Alla jrid jgħalmek tagħmel huwa apparti tħobbli lu tħobbli lek innifsek. U meta tħobbli lek innifsek taħfer. Għax meta inti għadek taħt il-madmat tal-nuqqas ta' maħfra, etta isek tħalli xi ħadd joqgħod f'darek mingħajr kera. Imħallsa. Ma jħallas. Anzi, tħallasu l-kara int. Moħħkom hemm, għodu attenti. Għax in-nuqqas ta' maħfra huwa bib li jġib ħafna mart. U ġismek għalhekk jimrat għax ma jiflaħx għal minqas tal-maħfra. Take this word from God. It's up to you. Aħfer. Halleluja. Grazzi Ġesu. Infatti ħafna minn nies ma jarawx il-fejqan tagħhom minħabba nuqqas ta' maħfra. Ġesu jgħidlek ma taħfirx it-talb tiegħek ma jistax jinstema'. Amen. Halleluja. Mela, Ġesu jammidna bl-Ispirtu Santu u n-nar. Ġesu jridek li inti l-lampa tiegħek tkun kontinwament imħeġġa bin-nar. In-nar ifisser, ismawni, fejn hemm in-nar tal-Alla ifisser li Alla huwa preżenti. Aħwa, bl-aktar mod konkret, bla tlaqliq, Alla huwa preżenti river of love. Imma ma nistax ngħidulkom li huwa preżenti kullimkien. Issa tgħidu li Alla mhux omnipreżenti kullimkien qiegħed. Okay. Hemm żewġ preżenzi fil-Bibja li jissemmew. Hemm il-preżenza omnipreżenza, jiġifieri kullimkien qiegħed vera. Imma mbagħad hemm il-manifestazzjoni tal-preżenza dak mhux kullimkien. Il-manifestazzjoni, ġifiri the manifested presence, dak mux kullimkien. Dak huwa fej biss huwa biss molli u moti glorja, u dak mux kull knisja. Fejn huwa moti biss il-glorja u biss. U iktar mal-poplu jitqaddes, iktar in-nar tiegħu iħeġġeġ. Amen. Halleluja. River of love huwa wieħed minn dawk il-postijiet. Halleluja. Thank you Lord. Illum ġib li lek nifsek sagrifiċċju ħaj biex Alla jamdek fin-nar għaddejx tiegħu. Halleluja. Id-demonji jibżaw min-nar tal-Alla. Id-demonji jibżaw min-nar tal-Alla. Il-mart jitlaq mill-preżenza tal-Alla. Fil-ktib tal-Proverbi 26 vers 20 tgħidlek fejn m'hemmx il-ħatab, in-nar jieqaf. Int ġib il-ħatab. Inti l-lum l-Alla ġiblu l-ħatab. Inti ġiblu ħajtek. Ħalli Alla jamdek bin-nar għaddix tiegħu. Hallelujah. Thank you Jesus. I love this scripture. Morru wara għax ġi verament ħad birikkom. Kolla jbirikkom imma isma' għadi. Fil-ktib ta' Zakkarija kapitlu 2. Vers 9 bil-Malti, minn għandu bil-Ingliż, vers 5. Bil-Malti jgħidek kara, kapitlu Zakkarija 2, vers 9. U jiena nkun għalija, oraklu tal-mulej, ħajt tan-nar madwara. U nkun is-seb tagħha f'nafsu. Eżaza, huwa waħda mill-affarijiet li jiena nikklejmja u niddikjara kuljum fil-ħodu, taf x'inhi? Lord, I thank you that you surround me with a wall of fire. With a wall of fire. Xi ħaġa interessanti, meta darba kien hemm wieħed li kien satanist, kien a witch doctor, li kienu jibatu saħtit fil-knejjes, by the way, daw verament jeżistu daw l-affarijiet, jibatu saħtit jew witchcraft lej knejjes biex ikissru l-knejjes. Sawa, meta kienu jiġu l-witches, għax inti jistaw jiġu witches għaw, imma wix public jiġu għawnek teċ kam ħajamlu breakdancing, għax għawnek għaw post fejn hemm min-nar tal-Alla. Sawa, u ġili ġraw, meta jena nkun qed npriedka mhux l-ewwel darba ċaħat jibda jimmanifesta, jew nkun qed nfaħru l-Alla u jibdew jimmanifestaw jinqalbu. Għaliex ma jistgħux jifilħu għan-nar tal-Alla. Qed tifhmu? Għalhekk it's important where you go to church. Because some churches you will get the fire of God. Some churches, you'll get demons. Kif jista' jkun? Mela jekk għandek knejjes fejn qed jippritkaw kontra l-Ispirtu Santu, il-mirakli ma jeżistux, l-Ispirtu Santu dawk l-opri tax-xitan. Aħrab jiġri.
Fejn hemm knejjes, issa nagħmlu x-xema lil din il-patruna. Issa nagħmlu x-xemat lil dan il-qaddis. Dik hija idolatrija u l-iskrittura tgħidha bl-aktar mod ċar f'żewġ postijiet anzi tlieta, sorry. Għandek Deuteronomju kapitlu 32 vers 15-17, għandek l-ewwel Korintin kapitlu 9, kapitlu 10 vers 17 u 20 u għandek l-Apokalissi kapitlu 3 vers 9 u għandek l-Apokalissi kapitlu 21 vers 8. Fejn tgħidlek dawk li adoraw l-idoli qed iqimu lix-xjaten. Kemm hawn knejjes mimlijin xjaten f'Malta? Għalhekk Pawlu jgħidulhom jiena ma jridkomx intom ikolkom xaqsmu mal-mejda tal-mulej mal-mejda tax-xjaten. Għalhekk Ġesu jgħidjaw qed kebsu l-ajra Alla fih għaliex għax m'intkomx qed tgħixu ħajja qaddisa u n-nar waħda mill-affarijiet li għamlek jekk verament inti tridilna qazzek għax jippurifika. Amen? Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Ora, kemm isabiha Zakkarija, kull jum mela Alla tgħid għal-Ġerusalem, imma jiena u inti il-Ġerusalem spiritwali. L-Izrael spirituali, itlob u ddikjara kuljum, in-nar Alla jiċċirkondani. In-nar Alla jiċċirkondani. Halleluja. Darba kien hemm tnejn min-nisa. U bdew jaqraw fil-ktib ta' Malakija, kapitlu 2 dak li qed kifettilkom rigward fejn Alla jpoġġi bħal ħuġġiġa nar biex jirfina lill-qaddejja tiegħu. U daw qalu ma da kif Alla kif jirfinana. U da darba marru għandu wieħed li jaħdem xejdulu il-depp, mux il-depp għandu kun, laqqas ħġiġ, laqqas fuħar, xaħġa tal-fidda naħseb, tal-fidda as a refiner of silversmith, xejdulu, fullu gran. U għalulu inti allura kif tippurifikaħ il-fidda? Għallu bil-impoġġija fin-nar, iktar ma nħallija fin-nar, iktar tippurifika. Għallu dew iż-żewġ tfajlit, għallu ma' kif tkun taf li purifikajtu biżejjed dan il-fidda? Għallu meta nara wiċċi fih, inkun naf li issa lest. Wow. You see, if we're going to reflect Him, we definitely have to be a people on fire. Hallelujah. ħafna knejjes aħwa ma mejta. Ma tħoss preżenza Alla, ma hemmx in-nar Alla. Mhumiex eċitati l-Alla. ħafna minn knejjes l-unika naqal li ssib huwa fuq xi xama jaqbad. Oħrajn f'xi kċina ta' wara l-altar. Darba John Wesley għadha l-klim. Għalhekk ara be set on fire with enthusiasm. By the way, ġili għattilkom imma dawk li ma semgħux il-kelma enthusiasm, Theos tfisser minn li balla. Mela għalhekk ara be set on fire with enthusiasm. And people will come from miles to see you burn. Kun mħeġġeġ bid-nar għal Alla u nies jiġu minn mil il-bogħod biex jarawk taqbad. Da ukoll kien għalhekk ara. My fear is not that our great movement will eventually cease. Il-biża l-akbar biża tiegħi mhux li jekk il-moviment tagħna xi darba jispiċċa u jieqaf jeżisti. But my greatest fear is that one day is this, that people will become content without the fire, the power and the excitement and the supernatural atmosphere of God. Il-biża tiegħi qal mhux li aħna l-moviment tagħna ma jibqax għaddej jew ma jibqax sejjer jew ma jikbirx. Dan John Wesley qal, imma nibża li n-nistana jidraw u ma jibqawx jitħeġġu għan-nar Alla. Jekk aħna rridu nixbħu l-Knisja għal dawk li intom tifmu il-mentalità ludija, il-mentalità kif jaħdem Alla, kif kien mill-bidu, hekk kien jerġa' jiġi fit-tmiem. Alla beda l-kreazzjoni tiegħu min-nar.
Alla beda l-Knisja tiegħu min-nar. U qabel ma jiġi il-Knisja tiegħu terġa' tkun nar. U dak huwa int, huwa int, huwa int, huwa jien. Amen naħwa. Jekk inti trid tipprovdi llum il-ħatab, xi tfisser il-ħatab? It-talb tiegħek. Qiegħed titlob għat-taħim mal-mulej, titlob taqra l-kelma, taħfer mal-ajr, qed tfittex li tgħix ħajja qaddisa, jew timxi wara l-profeti u għallima folos li Malta they come a dime a dozen u jgħidulek Alla jħobbok kif int. Tobot dak li jobot Alla, tħobb u tixxenna għal dak li Alla jħobb. Tobdi mal-ajr. Dan huwa l-ħatab li inti tippreżenta lil Alla. Għandek żelu għad-dar tal-mulej. Mhux għall-binjata, x'il-binja tista' tinbidel. Għall-poplu tal-Alla biex ixxirek magħhom tfaħħar il-Alla flimkien magħhom praise and worship team kam. Għandek għaġġa l-kelma tixtieq titgħallem iktar. Tobodu dnub. Jew għadek id-kaxkar, ħannara kemm nista' nistreċċja l-grazzja tal-Alla. Nfakkarkom f'Titu kapitlu 3. Meta deret il-grazzja tal-Alla biex tallimna ngħixu ħajja qaddisa. Qaddis mhux nagħmel, qaddis min jien fi Kristu jekk ngħix xirka ħaġa waħda miegħu. Halleluja. Għalhekk il-biraħ fuq it-television qedtilhom jien is of Gordon John Manche. U hija l-verità. Issa li abda ħadd ma Malta jgħid li is of, imma l-kelma hekk tgħid għax il-kelma is of tisser pastor. Jien qaddis, int qaddis jekk inta Kristu. M'hemm bżonn tistenna r-Ruma biex wara xi sena jagħmluk qaddis u mbagħad iqogħdu jitolbu lilek u iktar ineħħu l-glorja minn Alla u jitfawat fuq. Tgħidu li aħna ma nemmnux fil-qaddisin, jiena nemmen fl-Alla li l-qaddisin ippretkaw. Nimxi wara l-Alla li l-qaddisin ippretkaw, mhux nimxi wara l-qaddisin. U żgur li nemmen fil-qaddisin. Testament il-qadim u ġdid daw kollha qaddisin. Intom kollha qaddisin, jekk tagħmel xi ħaġa tajba u inti tkun ta' tħeġġiġ ta' inkoraġġament għalija biex iktar nimxi iktar qrib mal-mulej, inti tkun qed isservi biex iktar nersaq lejn Alla mhux hekk. Ara veru nies fjakki. Run, people, from that idolatrous prostitute. And don't be afraid to say it, because it is the absolute truth. Hallelujah. Almenu jekk ħajrukom tihom raġuni. Thank God. Min flok il-qawwa tal-Alla u n-nar tal-Alla, ħafna knejjes ġew irreplejsjati bi programmi u paneġġierki. Meta int għandek Kristjani jittolleraw id-da, jittolleraw il-ħmieġ, jittolleraw in-nudità. Anka fid-djar tagħhom jew fuq il-mobiles tagħhom. Taf li ovvjament jiena n-nisa jogħġbuni nirringrazzja l-Alla, minn dak il-att kont normalissimu. U għadni. Imma meta llum nara xi ħaġa nudista, sewwa ma jfixx li m'għaddix toġobni, imma mal-ewwel l-ispirtu tiegħi jagħmel hekk ara. Għaliex għax ma rridx l-iskrittura tgħidlek fit-2 Timotju kapitlu 1 tgħidilkom Pawlu jgħid lil Timotju jgħid ħeġġeġ 2 Timotju kapitlu 1 versità jgħidlek ħeġġeġ stir up that fire which is in you. Kindle afresh, kindle. Ġifieri erġa' sterja ħawwat dak in-nar li hemm ġo fik. Hemm xi wħud minnkom meta ġejtu, kemm minnkom tiftakru l-ewwel darba li ġejtu lejn Kristu u sibtu Kristjani u kemm ħanaru li tiftakru kemm kontu eċitati, ħsibtu li wasaltu l-ġenna u kull ma kontu wasaltu ħażabbuċ. Halleluja. Vera fuq l-olja taż-żabbuġ ġej il-mulej. Halleluja. Imma
ħafna minnkom titterġgħu tmorru lura lejn dik it-tip ta' ħeġġa u mħabba li intom sibtu l-ewwel darba li ntqajtu miegħu. Amen, għax in-nar tagħkom wasal biex jintefa'. Amen aħwan. Lejla itlob il-mulej biex jibat in-nar tiegħu fuqek. Itlob il-mulej biex jibat in-nar fuq il-Knisja River of Love Malta Għawdex, Uganda, Kenja, Ingilterra, Italja, Tunezija u postijiet oħra. Halleluja. Xi ħaġa tal-ħaġa paħwa tibżawx min-nar tal-Alla jekk inti ta' Kristu. Ħanilkom xi ħaġa. Meta fl-Atti tal-Apostli kapitlu 2 niżel in-nar tal-Alla, taf x'għamlet id-dinja? Kif għandi nsalva? Għidlik, x'għandi nagħmel biex insalva? Tridu River of Love timtella u minn flok immorru f'sal oħra nibdew nikru taqali. Jew nixtruh bħal nagħmel Joel Osteen. What's the big deal? Amen. That's not only a peanut thing for God. Kunu nar għal Alla. X'meta l-poplu tad-dinja, id-dinja m'għandhom bżonn another counselor. ħafna minnhom qed jagħmlu l-xmata counselors qed jagħtuhom full-time job u qed jagħtuhom paga. Id-dinja għandhom bżonn in-nar tal-Alla. Imma mhux in-nar qabel ma jkollhom il-Kristu, għax in-nar tal-Alla mingħajr Kristu jaħraqhom jikkonsmu. Imma għandhom bżonn jaraw il-Knisja vera ta' Kristu li li taraw ma mhijiex żgur. Sewwa, imma jaraw il-Knisja verament ta' Kristu minni u jaraw tħeġġeġ ħalli jiġu minn madwar Malta Għawdex. Irrid dak li għandek int. Ejd li x'għandi nagħmel biex insalva. Amen. Halleluja. Kama minnkom. Mux għajlek kolli dejk biex forsi ma tgħidlix għart nistħi. Taf li fl-iskrittura tgħidlek fi ktib tal-Lut kapitlu 1 m'hemm bżonn tmorru hemmhekk imma tistgħu tmorru d-dar waqrawha. Li Alla jgħidlek għamilna ministri tan-nar, fire ministries of flames, of fire. He makes his ministers a flame of fire. Ministers tista' tgħid kelma oħra għal ministri jew għal qaddejja tiegħu u jagħmel il-qaddejja tiegħu fjammi tan-nar. Kemm minnkom lesti li verament jgħid passina rid inkun fjamma tan-nar. Amen. Ejja baxxu rasna. Halleluja. Amen. Wara dak li smajt, immedita fuq dak li smajt. Għax issa jiena u inti kontabli. Jiena u int kontabli. Jiena u int kontabli. Halleluja. Spiritu Santo. Spiritu Qaddis. Nar Qaddis tal-Spiritu Santu. Għamel River of Love. Daw kollha preżenti u dawk li qed jarawna minn fuq YouTube u dawk li ma sadawx ikunu magħna lejla. Għamilna ħuġġiġa tan-nar Qaddis tal-Alla. Iċċirkonda il-poplu tiegħek bħalma tiċċirkonda lill-Iżrael, il-Ġerusalem. Hekk ukoll iċċirkonda din il-Knisja u dan il-poplu bħal ħajt ta' nar. Biex kull vleġġa tan-nar tal-għadu li tiġi kontra dan il-poplu taqa. Titkisser id-dub. Mulej għajjem ġganti tan-nar f'dan il-post. Halleluja. Ħanamel talba magħkom l-ewwel, u mbagħad ħansejħilkom biex min irid jirċievi iktar bitqajjid tal-idej. Impartation. Some of you need to make things right with a brother, with a sister. Bżonn tagħmel affarijiet sew mal-pastor, mal-mara tiegħu, jew ma' oħra, ma' mexxej oħra. Brothers, when the fire of God comes,
Nothing that's not of God can remain. Kulħadd jgħid it-talba wara minn qalbek. Illum missier qaddis. Grazzi tal-kelba tiegħek li inti għadek kif tajt u tmajt lili. Aħraq minn ġofija. Bin-nar qaddis tiegħek. Dak kollu li mhux ġej minnek. Kull żerrija tad-demonju ejra, tqasqis, korla, nuqqas ta' maħfra, diviżjoni. Dak kollu bulej li mhux ġej minnek bħal mart. Viruses u ġieħ. Kull saħta jew mamul li ġiet mabawta kontra tiegħi. Missier qaddis u Alla nar forni ħeġġeġ. Aħar u minn ġafija. Aqila u minn ġewwa l-eruq. U mole qaddis ippurifikani issa stess. Inti wellit il-knisja tiegħek fin-nar. Għamilni fjamma tan-nar tal-Ispiritu Santu. Neħħi kull forma ta' lukewarmness, ta' nonchalantness, ta' nuqqas ta' ġuħu għadċalik għaqilu minn ġofija. Kull gidba, konfużjoni, minn ġo ħsibijieti, aħar u bin-nar għaddejs tiegħek. Issa stess u mulejni tolbok għamilni issa stess. Bħalma int għamilt lil dawk il-120 f'Pentekoste, ibat mis-sema issa stess. Il-sin tan-nar tiegħek u għammidni fin-nar għaddix tiegħek mulej. Jina nindem minn dnubieti. Aħfilli ta' dnubiet li jina nsejt li jina wkoll għamilt. Mulej nibda ħajja ġdida. Ħajja mkebsa fin-nar għaddix tiegħek. La tħallinix inkun bħal dawk la rajjes boloħ li ħallew in-nar tagħhom jorqod. Ma għamel mulej li n-nar tiegħi jkompli jħeġġeġ fija bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Għatin il-ġuħ għalik. Dak kollu li mhux ġej minnek. F'qalbi, f'ruħi u f'ġismi jinqala issa stess bil-qawwa tan-nar tal-Ispiritu Santu. F'isem Ġesu Kristu.